Flimkien miegħi għandi lil Colin Kawki, nsellimlek Colin. Aħna nafuk l-iktar bħala persuna involut fil-qasam sportiv. Colin Kawki kellu karriera fl-sports aktar minn 50 sena bħala amministratur, ġurnalist u xandar. Kien protagonist fit twaqqif tal-Federazzjoni Clubs tal-Boċċi fejn dam jokkupa l-kariga ta' president għal 22 sena. Il-boċċi ma kienx l-unika disċiplina sportiva li Colin Kawki kien intis fiha. Colin Kawki mhux boċċi bisse, Colin Kawki kien il-chairman tal-National Sports Board, forsi ftit jafuh kien anki nitla tal-water polo, kommentatur, jiġifieri kellu ħafna sport. U kien prolifiku fli jagħmel, kien prolifiku naħseb jiena li dak iż-żmien li kienu ftit għadhom il-kommentaturi tal-futbol, wieħed minn dawk li kien esul players jarafhom mill-ewwel u ma kien isib diffikultà xejn it-teħtim ġdid u jikkommenta tajjeb ħafna. Colin Kawki kien ukoll ex-segretarju tal-Bord Nazzjonali tal-Isports u għal bosta snin kien President tal-Għażliet Sportivi Nazzjonali u wkoll Viċi President tal-Għaqda Kittieba Sports. Kien anki segretarju tal-Federazzjoni tal-Futbol u kien jirrappreżenta lil din l-għaqda fil-Kunsill tal-MFA. Colin Kawki jibqa' nfakkar ukoll għal kontribut kbir li ta' fil-qasam tax-xandir. Kien xandar sportiv ma' Rediffusion, Radio Malta, Xandir Malta u għal numru ta' snin anki ma' dan l-istazzjon. Ħaddimna ħafna qrib ta' xulxin minn meta fetaħ Radio Malta fil-snin 70. Kien beda dak l-istazzjon l-ex-Ministru Laburista Joe Grima u Colin Kawki kien l-ewwel kap ta' taqsima sport ta' Radio Malta li mbagħad eventwalment ingħaqad mal dak li kien ir-Rediffusion qabel biex sar Xandir Malta. Ħdimna ħafna flimkien, Colin kien bniedem li tuħu pjaċir taħdem miegħu. Fis-snin 60, Colin Kawki kien ukoll rappreżentant ta' Għawdex fl-Eżekuttiv tal-Partit Laburista li ngħata l-interdet mill-Arċisqof Sir Michael Gonzi fit-8 ta' April 1961. Tul ħajtu Colin Kawki kien konsistenti fil-valuri u twemmin tiegħu. Billi dana kien laburista sod, bażat fuq prinċipji, biex kwestjoni ta' konvenjenza, u l-familja tiegħu Għawdex raw ħafna, dak iż-żmien li kont kun laburista f'Għawdex, jiġifieri li inti bniedem midneb u bil-biljiet maqtuħ għall-infern lest. Fil-fatt fi frar li għadda kien preżenti għall-attività li l-Partit Laburista kien organizza fl-Isla biex ifakkar il-50 anniversarju mill-elezzjoni ta' frar l-Iswed. Tul iż-żminijiet diffiċli tas-sittinijiet, f'Għawdex huwa kien is-simbolu tal-laburiżmu għawċi u koordina x-xogħol meħtieġ bi qlubija u determinazzjoni kbira. Colin Kawki flimkien mal-mara tiegħu rabba familja b'żewġ ulied, Tanja u Gino Kawki. Illum huwa membru parlamentari laburista fuq ir-Raba' Distrett. Il-funeral tal-mibki Colin Kawki ser isir nhar il-ħamis fl-10 ta' filgħodu fil-Knisja ta' Santa Luċija.